Botta u risposta bejn iż-żewġ kandidati laburisti li bħalissa jinsabu għaddejjin bit-tellieqa tagħhom biex jieħdu post Joseph Muscat bħala Prim Ministru ta' pajjiżna. Waqt il-programm xarabank id-deputat Robert Abela qal li ma jridx jagħmel kampanja ta' firda f'botta diretta l-istqarrijiet diviżivi ta' Fearne fl-aħħar ġranet. Minn ma mmexxix messaġġi ta' mibeda ma ta' mħabba nibqa' dik it-tema konsistenti. Botta diretta għal mod kif Fearne tkellem tul il-kampanja qasira. Jien għattilkom u ħanerġa' ngħidilkom sakemm indum ħajjin ma jerġgħux jitilgħu in-nazzjonalisti fil-gvern. Iktbuha u ruili. U meta xi darba joħodni l-mulej, iktbu ili fuq il-qabar tiegħi. Sakemm dam ħaj ma telgħux in-nazzjonalisti jekk irrid jien. Għambetta oħra li tal-konsulent tal-Prim Ministru li deputat mexxej kienet meta qal li biex tkun kapaċi tmexxi lil pajjiż fiċ-ċirkostanzi li ninsabu fihom, irid bil-fors ikollok esperjenza legali. Diffiċli li tmexxi pajjiż dan il-mument fi żmien u ma jkollokx dik l-esperjenza ta' natura legali warajk. Mistoqsi dwar is-surveys li saru, Fearne jgħid li l-figuri tiegħu ma jaqblux ma' dawk li ħarġu fil-medja. Kien hemm xi surveys li ħarġu fil-gazzetti mhux neċessarjament huma ħanikkonferma u mhux jaqblu mal-figuri tiegħi. Filwaqt li Robert Abela jgħid li hu kuntent bis-surveys tiegħu. Qed tagħmel surveys u jekk qed tagħmel x'qed juru. Qed juru riżultati inkoraġġanti. Differenza li deret bejn iż-żewġ kandidati kienet li Chris Fearne qal li l-ewwel ma jagħmel u li jaqgħad flimkien il-gvern, l-oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili biex isir it-tibdil meħtieġ sabiex tiġi salvagwardja tas-statna ta' dritt. Jiena rrid ngħid illi jiena determinat illi naslu bħala pajjiż flimkien li hemm bżonn nagħmel irridu nagħmlu biex flimkien kollha kemm aħna, inkluż l-oppożizzjoni, inkluż is-soċjetà ċivili, niġu flimkien ħalli nsolvu l-problemi li għandna. Minnaħa l-oħra Abela stqar li d-deċiżjonijiet jaħodhom il-gvern. Però l-importanti huwa li fil-ħatra tal-Kummissarju ma mmorrux għal sistema ta' 2/3 ta' 2/3 tal-Kamra għaliex aħna l-Gvern u d-deċiżjonijiet li jolqtu lill-Eżekuttiv iridu jittieħdu mill-Gvern u mhux mill-Oppożizzjoni. L-aktar mistoqsija li qanqlet interess fuq il-medja soċjali minn dan il-programm kienet dik dwar il-famuża ħobża tal-Malti. Mistoqsijin kemm tiswa, Chris Fearne qal li tiswa 25 ċenteżmu. Fil-waqt li Robert Abela qal li ma jafx kemm hi għax it-tifla ma tħobbix. Ħobża tal-Malti kbira tiswa madwar euro. Nixtri l-burger buns għax iktar nixtri burger buns għat-tifla minn ħobża tal-Malti għaliex it-tifla l-ħobża tal-Malti ma tħobbix. Xi kemm tiswa ħobża tal-Malti? Ħobża tal-Malti tiswa 25 cents.